il-Prim Ministru jinsab fostna hawnhekk fiż-Żejtun. Ser nistidinkom tagħtu applaus misħoqqa lill-Prim Ministru ta' Malta, Robert Abela, akkumpanjat mis-Sinjura Lidja Abela, merħba fiż-Żejtun. Bil-mod il-Prim Ministru qed jasal taħt it-tinda hawnhekk fil-pjazza prinċipali taż-Żejtun. Sinjuri, il-Prim Ministru ta' Malta, Robert Abela. Merħba misħoqqa lill-Prim Ministru ta' Malta fit-tielet distrett fiż-Żejtun. She don't
Sinjuri natu applaus lill-Prim Ministru ta' pajjiżna, Robert Abela, akkumpanjat bis-Sinjura tiegħu Lidja Abela, merba misħaqqa hawnhekk fiż-Żejtun. Il-Prim Ministru ta' Malta, Robert Abela jinsab fostna. Sinjuri natu applaus misħaqqa lill-Prim Ministru ta' pajjiżna, Robert Abela. Merħba fit-tielet distret, merħba fiż-Żejtun, akkumpanjat mis-Sinjura Lidja Abela. Nisidnukom sabiex kulħadd jieħu postu ħalli nisidnu magħna lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela sabiex jindirizza lill-folla hawn preżenti fiż-Żejtun. Grazzi li l-lejla tinsabu magħna. Sinjuri il-Prim Ministru Robert Abela akkumpanjat mis-Sinjura tiegħu Lidja Abela hawnhekk fiż-Żejtun.
Merħba mistħoqqa lill-Prim Ministru ta' pajjiżna, Robert Abela. Il-Prim Ministru jinsab fostna hawnhekk taħt it-tinda biż-żejtun minn hawn u ftit ieħor. Ser inkunu qegħdin nassistu għad-diskors tiegħu lilkom il-folla hawn preżenti. Grazzi li l-lejla tinsabu magħna fiż-żejtun għal din l-attività politika bħala parti mill-kampanja Malta flimkien. Il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela, akkumpanjat bis-Sinjura Lidja Abela, li jinsabu preżenti hawnhekk taħt it-tinda. Minn hawn u ftit ieħor ser inkunu qegħdin nassistu għad-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Merħba sabiħa u mistħoqqa lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela fis-żejtun. Il-Prim Ministru jiltaw kol maż-żgħażagħ illi hawn preżenti fiż-żejtun taħt it-tinda għal din l-attività politika. Il-Prim Ministru akkumpanjat mis-Sinjura Lidja Abela jinsabu hawnhekk fostna għal din il-merħba sabiħa fiż-żejtun.
il-Prim Ministru għal bizzazah li hawn prezenti, il-Prim Ministru maħbub mill-Maltin u l-Awċin kollha. Merħba sabiħa hawnhekk fiż-Żejtun lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela flimkien mas-Sinjura tiegħu Lidja Abela. Il-Prim Ministru jkompli jiltaqa' man-nies preżenti taħt it-tinda. Sinjuri, ejjew ħalli flimkien nagħtu applaws u merħba lill-Prim Ministru ta' pajjiżna Robert Abela flimkien mas-Sinjura Lidja Abela li jinsabu hawnhekk preżenti taħt it-tinda fil-pjazza prinċipali taż-Żejtun. Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' Lidja Abela fit-tielet distrett. Signori, il Prim Ministru ta' Malta, Robert Abela. Grazie. Flimkien ma' Sinjura tiegħu, Lidja Abela. din il-merħba sabiħa. Grazzi minn qalbi.
F'dal-aħħar jiem tkellimt ma' ħafna minnkom u tkellimtu miegħi dwar il-proposti ewlenin li għandna fil-manifest elettorali tagħna. Kellimtuni dwar kemm jitkellmu ċar dwar il-futur ta' pajjiżna. Tħadditna dwar l-investiment ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin fi proġetti ambjentali li se jkunu qegħdin jibdlu l-wiċċ ta' pajjiżna. Tkellimtu miegħi fuq iż-żieda fil-pensjonijiet, żieda ta' 15 euro jew iżjed fil-ġimgħa lill-pensjonanti tagħna. U tkellimna wkoll fl-istess jum li ġodjar tagħkom bdew jaslu iċ-ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa dawk iċ-ċekkijiet illi ħadd ieħor sa dalgħodu qalilna li jekk jingħata l-fiduċja ikunu l-aħħar darba illi tirċivuhom. Tkellimtu miegħi intom il-ġenituri dwar il-garanzija tfal. Dwar dik il-garanzija biex niżguraw li t-tfal tagħna jkollhom opportunità ndaqs illi jimirħu fl-iżvilupp edukattiv tagħhom. Dan u ħafna miżuri oħra nsemmi ħafna żgħażagħ li tkellmu miegħi dwar il-proposta ġdida għal first time buyers tagħna li inħallsulhom 10,000 euro mis-self li jkollhom mal-bank. Dawn il-proposti u ħafna iżjed li jiffurmaw l-1000 proposta illi hemm fil-manifest elettorali tagħna. Miżuri li jieħdu ħsieb lil kulħadd, lil kull settur tas-soċjetà tagħna. Tkellmu miegħi negozji dwar it-traħħis fit-taxxa tagħhom. Minn 35% għal 25%. Roħs ta' 10%. Mhux talli se tkun l-ewwel darba li se naqsu r-rata tat-taxxa n-negozji tagħna imma se naqsuha b'10%. Roħs ta' 25,000 euro fis-sena. U għaliex għamilniha din? Għaliex għandna l-qalbna n-negozji tagħna. Għaliex nafu kemm kienu importanti waqt pandemija biex żammejna n-nies fl-impjieg. U għaliex in-negozji tkellmu magħna li jridu jibqgħu iħaddmu, joffru aktar impjiegi ta' kwalità, itejbu l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tagħhom, għalhekk għamilna din il-miżura. Miżura li ċara kristall mingħajr ebda terms and conditions bħal ta' ħadd ieħor magħna taf fejn qiegħed. Hekk ukoll li magħna jafu fejn qegħdin il-ħaddiema. Il-ħaddiema kollha ta' dan il-pajjiż jafu li jekk fis-26 ta' Marzu intom tisilfuna l-fiduċja tagħkom se jarġa' jkollna traħħis fir-rata tat-taxxa. Traħħis fit-taxxa li se jħalli fil-bwiet tal-ħaddiema medja ta' 300 euro fis-sena. Dak li se nkunu qegħdin noffru aħna. Ħadd ieħor għamel proposta ta' traħħis fit-taxxa li bija 96% tal-ħaddiema tagħna se jmorru lura flok il-qudiem. U għalhekk l-għażla ċara l għandu l-pajjiż hija bejn il-passat fuq naħa waħda u l-futur. Aħna il-futur. U l-għażla mbagħad anke fl-isfond tal-pressjonijiet ġodda l madwar id-dinja, bit-tensjonijiet li hemm bejn l-Ukranja u r-Russja, hija jekk tridux partit fl-oppożizzjoni li joffri biss firda u instabilità li jmexxi dan il-pajjiż jew inkella
gvern, moviment illi fl-eqqel żminijiet tal-pandemija wara kif tmexxi pajjiż bħila, b'kompetenza u b'istabbilità. Dawk huma l-għażliet li għandna qudiemna fis-26 ta' Marzu, imma kemm tkellim dwar proposti li huma importanti. Iżda jibqgħu biss proposti jekk fis-26 ta' Marzu ma tivvotawx u tagħtu s-siġil ta' approvazzjoni għalihom. Ftakru illi kull tellieqa tibda xejn b'xejn. Lil dawk fostkom, lil dawk illi qed isegwuna li għadhom xettiċi dwar jekk fis-26 ta' Marzu u miex se jmorru biex jagħtu ħajja lil dal-1000 proposta. Lil dawk in-nies kollha ngħidilhom illi Bernard Grech qiegħed jistedinkom biex tibqgħu id-dar. Qed jgħidilna illi vot illi anzi dawk li jażlu li jibqgħu id-dar se jkunu jfissru vot ta' fiduċja lilu u lill-oppożizzjoni mmexxija minnu. Qed jgħidha ċara din qala ripetutament. Min jibqa' d-dar se jinterpretah bħala vot ta' fiduċja lih. U għalhekk l-għażla wkoll hija jekk tridux moviment riformista, l-moviment tal-bidliet li jibqa' jġib il-bidliet pajjiżna. Id-deċiżjoni fis-26 ta' Marzu għal dawk li għadhom qed jaħsbuha jibqgħu x'id-dar hija wkoll jekk hux se nkunu qegħdin nagħtu opportunità lil koppji li sal-lum qatt ma kellhomx l-opportunità li jsiru ġenituri li fi żmien mid-ġurnata minn mindu li nagħtaw il-fiduċja nagħtuhom ċavetta l-aqwa għodda biex biha jsiru ġenituri huma wkoll. Smajtuhom esperjenzi taqsim il-qalb ta' koppji illi kellhom diversi tentattivi bl-IVF imma bil-limitazzjonijiet li hemm illum ma setgħux isiru ġenituri. Ħadd ieħor qed jgħidilhom morru barra l-pajjiż. Ħadd ieħor qallhom is-soluzzjoni tagħna l-koppji li jbatu minn infertilità hija li jissieħbu mal-Partit Nazzjonalista. Dik is-soluzzjoni li joffrilhom magħna tafu fejn qegħdin fi żmien mid-ġurnata aħna nemendaw il-liġi tal-IVF u nagħtukom l-aqwa opportunità biex issiru ġenituri intom ukoll. Għaliex aħna il-Partit tal-Ġustizzja, aħna l-Partit li nemmnu fl-ugwaljanza, aħna li nemmnu fil-mobilità soċjali, f'opportunitajiet aħjar għal kulħadd. Imma issa għandi bżonnkom miegħi. Għandi bżonnkom sabiex nibqgħu nikkonvinċu illi aħna il-futur ta' dan il-pajjiż. Dak l-1000 proposta ejja naħdmu flimkien ħalli nagħmluhom realtà. Fadal biss ftit jiem sa' 26 ta' Marzu. Resqu lejna lil dawk illi tafu li forsi għadhom dubjużi li għadhom xettiċi dwar jekk joqogħdu x'id-dar jew jekk japprovawx il-manifestan. Aħna qegħdin hawn xogħolna jien flimkien mal-bqija tat-tim ta' kandidati kemm dawk illi huma diġà deputati u kandidati ġodda li qegħdin hawn biex nisimgħu. Iva, għad hemm weġġat li għadna ma smajniex biżżejjed. Imma soluzzjoni għal dak il-weġġat mhijiex li dakinhar tas-26 ta' Marzu tibqa' d-dar. Is-soluzzjoni hija li qabel is-26 ta' Marzu tavviċinawna ħalli nsibu is-soluzzjonijiet tal-weġġat tagħkom. Jien qatt ma ngħid li n-nies m'għandhomx raġun, jien dejjem ngħid li n-nies għandhom raġun. U għalhekk li rridu nibqgħu nisimgħu, nindirizzaw ir-realtajiet tan-nies.
fej ma smajniex biżżejjed, irridu nibqgħu nisimgħu iżjed u nofru is-soluzzjonijiet. Imma is-26 ta' Marzu huwa jum illi jassumi terġa' aktar importanza fid-dawl tar-realtajiet ġodda li qed tesperjenza d-dinja. Ħadd ieħor meta tħaddidna dwar l-enerġija qalilna li jekk il-prezzijiet jolew barra, jolew Malta wkoll. U waraw ħbib tiegħi x'qed jiġri barra minn xtutna fil-prezzijiet tal-enerġija, fil-prezzijiet tal-petrol, tad-diesel. Ftit il-bot minn xtutna ħarsu lejn Sqallija. Il-prezz tad-diesel spara l-fuq tal-petrol. Aħna wednikom ħaġa f'Marzu tal-2020 li se nżommu l-prezzijiet tal-enerġija stabbli, żammejna l-weda tagħna magħkom u hekk se nibqgħu nagħmlu jekk il-poplu jislifna l-fiduċja tiegħu. Ejja ma nirriskjawx dak kollu li ħdimna għalih flimkien waqt pandemija rejna kemm għandna l-qalbna l-poplu tagħna. Ipproteġejna s-saħħa tan-nies, ipproteġejna l-ekonomija, ipproteġejna l-ħaddiema, ipproteġejna in-negozji tagħna. U għalhekk gburi illi fil-waqt li kellna tbassir ta' 50,000 persuna qiegħda, illum għandna l-anqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna. L-akbar numru ta' nies jaħdmu u jipparteċipaw fis-suq tax-xogħol. U fil-waqt li ħadd ieħor ipprova jdaħħal il-qtieħ il-qalb waqt il-pandemija, illum il-Kummissjoni Ewropea tbassar li pajjiżna se jkollu l-akbar rata ta' tkabbir ekonomiku għal din is-sena. Ejja ma nirriskjawx dan kollu. U għalhekk ħbib tiegħi fil-jum tas-26 ta' Marzu dal-pajjiż intom se tkunu qegħdin tiddeċiedu fuq dan kollu jekk immorrux lura għall politika tal-awsterità li joffri l-Partit Nazzjonalista fejn Maliċ kien diffikultà jixħet il-pis fuq spallejn in-nies, għall politika tagħna li ninċentivaw lin-nies Magħna tafu fejn qegħdin. Magħna għandkom il-garanzija isserħan il-moħħ li se nibqgħu nżommu il-prezz tal-enerġija stabbli sa meta jkun meħtieġ li nibqgħu nagħtu s-sosten biex insostnu l-irkupru ekonomiku, biex il-pis ma nixħtuhx fuq in-nies imma nerfgħu aħna bħala gvern, għalhekk aħna gvern għan-nies. U lil min għalilna li jrid jeħdilkom iċ-ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa, jien ngħidilkom li aħna jekk ningħataw il-fiduċja se nsaħħuhom iċ-ċekkijiet u magħna tibqgħu tirċevuhom kull sena. Imma dan kollu biex inwettquh, biex nibqgħu immexxu lil dan il-pajjiż il qudiem neħtieġ il-fiduċja tagħkom kollha. Ejjew ħbib tiegħi sabiex fil-jiem illi fadal nibqgħu naħdmu, nibqgħu nimbuttaw sabiex nikkonvinċu illi dak l-1000 proposta jfissru il-futur ta' pajjiżna, jfissru futur aħjar għat-tfal tagħna, għaż-żgħażagħ, għall-istudenti, għall-ħaddiema, għan-negozji, għall-pensjonanti tagħna, għall-pajjiż kollu b'mod ġenerali. U għalhekk illi fis-26 ta' Marzu ejjew kollha kemm aħna ħalli mmorru biex nivvutaw favur dak il-moviment li se jibqa' jġib il-bidliet pajjiżna. Aħna moviment li ngħixu għal-riforma li d-demna ibbaqbaqa għal-bidla. Ejjew ħalli flimkien nibqgħu immexxu lil dan il-pajjiż il qudiem fid-direzzjoni
ta' aktar tisħiħ ekonomiku, ta' aktar ħolqien ta' karrieri, ta' aktar opportunitajiet għal kulħadd. Kwalità ta' ħajja aħjar, Malta isbaħ, għawdex isbaħ, Iva, Malta, flimkien, il-futur sabiħ! Dak kien il-Prim Ministru ta' Malta. Dak kien il-Prim Ministru ta' Malta, Robert Abela, akkumpanjat mis-Sinjura tiegħu Lydia Abela. Grazzi Zejtun tal-merħba sabiħa illi tajtu lill-Prim Ministru ta' Malta, Robert Abela, akkumpanjat minn Lydia Abela. Sinjuri, natu applaus bisħoq lill-Prim Ministru ta' Malta, Robert Abela. Diskors eccellenti ieħor waqt din il-kampanja elettorali Malta flimkien. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha.